Kampanja ġdida ser toffrilek l-opportunità biex tieħu ħsieb pjanta għal sentejn biex imbagħad din titħawwel f'wieħed mill-imsaġar f'pajjiżna. Dan bħala parti minn inizjattiva li qed jorganizza l-Ewroparlamentari Laburista Elix Agius Saliba b'kollaborazzjoni ma' Kallus Garden Center u l-Federazzjoni Kaċċaturi Nassaba Konservazzjonisti l-FKNK. Elix Agius Saliba spjega kif filwaqt li dawn il-pjanti ser ikunu qed jitgawdew mill-parteċipanti mingħajr ħlas wara sentejn dawn ser jibdew jitħawlu fil-miżieb u fl-aħrax tal-mellieħa. Kollox 3,000 siġra tista' tiġi adottata bħala parti minn din l-inizjattiva. Huwa spjega kif il-pjan huwa li din il-kampanja tkun imġedda kull sena f'dan iż-żmien ta' qabel il-festi tal-miliet. Ħankunu qegħdin nibdew mill-miżieb u l-aħrax, is-sena li ġejja ħajkonna żewġ postijiet oħrajn differenti sabiex naraw illi nagħtu xi ħaġa lura lill-ambjent tagħna. Nagħtu xi ħaġa lura lill-ambjent tagħna permezz tas-siġar, is-siġar illi tant huma importanti fl-aħħar mill-aħħar sabiex ikollna biodiversità b'saħħitha, biodiversità sostenibbli. F'konferenza stampa kien spjegat kif wieħed jista' jimla formula u jadotta pjanta indiġena biex jieħu ħsiebha. Il-pjanti ser ikunu jistgħu jinġabru minn postijiet f'5 lokalitajiet differenti: Ħażebbuġ, Raħal Ġdid, il-Mellieħa, iż-Żurrieq u r-Raba' Għawdex. Lina Farrugia mill-FKNK ħeġġeġ il-kaċċaturi u l-membri tal-Federazzjoni biex huma wkoll jieħdu sehem sabiex ikunu qed jikkontribwixxu għall-biodiversità tal-ambjent Malti. Jonathan Kallus minn Kallus Garden Center stqar li huwa pjaċir tiegħu li qed isostni din l-inizjattiva biex tieli sabiex kompli jikber l-investiment fl-imsaġar sbieħ li għandna f'pajjiżna.